jgħat l-Energy and Water Agency uħdej għandi l-Entni. Entni huwa parti mit-tim biex namluwek illi meta tinserta jiġi kont tad-dawl jew ikun għadu ġejjel kont tad-dawl naqra għoli. Web mill-nies illi jistgħu jiġu għandek u jtuk ftit pariri ta' x'issa tagħmel, mhux hekk Entni? Iva, aħna jikkontattjawna n-nies permezz tat-telefon jagħmlu appuntament magħna u morru għandhom. L-ewwel ħaġa li nagħmlu meta nidħlu għandhom nitolbuhom il-kontatt dawlu l-ilma, nifluh biex naraw x'tip x'pattern hemm ta' konsum u minn hemm nidentifikaw u wiex konsumoli ħafna u straordinarju jew inkella normali. Issa hekk ikun straordinarju mela hemmhekk nibdew bl-affarijiet il-kbar, pereżempju air conditions, friġġis antiki jista' jkun u l-water heaters. So għax dawk huma f'dar dawk l-iżjed li jużaw elettriku. Issa minn hemmhekk imbagħad nibdew insaqsuhom x'inhu huma l-abitudnijiet tagħhom kif ittjużaw dawn l-affarijiet tal-apparat. Biex nsemmi xi ħaġa, pereżempju air condition, inti jekk tbaxxilu ħafna s-set point tat-temperatura fis-sajf. Ma jaqtax allura inti jista' jkollok l-iżjed wieħed effiċjenti għax dak ħajbqa' jaħlilek daqs kemm kieku għandek wieħed antik għax hu jibqa' jaħdem at full capacity. Sawa. Nsemmu pereżempju l-water heater. Dak inti jekk l-ogħla ma tista' tjaħxoli ħafna. Aħna nissuġġerixxu 60 degrees, anke mħabba health and safety, mħabba l-bakterja. Iżda, jiddependi ħafna kemm iddum fix-xawer waħda. Tmurx taħsel idek u tixal il-misħun sakemm jiġi l-misħun tkun l-estate, allura tkun użajt għalxejn. Friġġis, ix antika jew le, dik tagħmel differenza kbira x'kundizzjoni l-friġġ. Meta tuża' tiftaħa biex tferra l-ħalib tal-jam. Miftuħa. Jiġifieri t-teorija sma' dil-friġġ li għandi 20 sena da taħdem. Le, hi tibqa' tkessaħ għax huma qalbhom tajba. Imma tkun ittużalek, hemm differenza ta' bejn ħanajlek meta nibdew nitkellmu aħna nibdew nitkellmu units of electricity li huma l-kilowatt hours sewwa. Issa di friġġ tagħmel differenza jekk tkun ġdida taħlilek inqas minn unit wieħed ta' elettriku f'ġurnata, sa' dak kuljum. Hekk tkun antika u ma tibdix taħdem tajjeb, hemmhekk tista' titlalek sa' 8 units kuljum. Ara għandek minn friġġis plug-in. Eżatt, jiġifieri hemmhekk ħadha. Insibu wkoll imbagħad jiddependi x'tip ta' ħajja jkunu jgħixu f'dak il-post, f'dik il-familja. Over refrigeration, ikollhom xi tliet friġġis erba'. Għaddejjin. Imbagħad tittara għaliex. Mittihom pariri għaliex. Għax dan ma jistax ikun kollha ġodda, allora jkollok waħda minnhom tipprova tidentifika. Iva, mbagħad jekk ma jkunx daqshekk ukoll il-kont, aħna mbagħad nibdew għax hawn min ikun tantu konxju li xorta jibgħat għalina. Hemmhekk iva, mbagħad nibdew nidħlu fl-irqaqat fid-dwal, fl-standby loads. Standby loads huma Sander, dawk il-loads, l-użu tal-elettriku, ta' apparat elettroniku li waqt li mhuwiex jintuża xorta għadu jaħli l-elettriku. Nsemmi pereżempju television, chargers tal-mobile li inti ħallejthom plaggjati bl-switch tal-plakka on u hemmhekk qed juża dik in-naqra. Ikkalkolajna li jekk inti m'intix consumer oli ħafna, high consumer, inti miżerjament tkun ittuża xi 50 euro fis-sena. Daw l-affarijiet jien 50 euro fis-sena kieku nara x'nagħmel u tifhem tara x'tagħmel bihom. Jista' jkollok ukoll id-dwal, tkun għadek tuża dwal antik. Ma nmorrux ngħidulhom isma, ibdlu kollox għax mhumiex b'xejn, jien iddejjaq nipprova innefoqhom il-flus, jekk jista' jkun ma nefoqhomx flus għal xejn. Imma jekk inti għandek kamra bħal living room jew kċina li l-iżjed li tuża, inti hemmhekk iva, hemmhekk nissuġġerilek tmura sistema LEDs. Hemmhekk għandek korrutur fej kull ma għamilt għaddejt ċelt u għarġajt fejt. Hemmhekk ħallija tinqata l-bozza mbagħad tibdilha, ma bdilha għal waħda effiċjenti. Ġa tajjeb ħafna li jkunu jafu li dik hija problema dik il-bozza ġbir għandhom meta ħanibdilha jiena nibprova mura xogħol iktar effiċjenti. Eżatt.
Mela, biex jikkuntattjaw kom xirridu jagħmlu? Eċemplu għandna fuq 2-2-2-5-7-5 iħallu messaġġ fejn iħallu isimhom u telefon number u aħna nikkuntattjawhom lura biex nagħmlu appuntament. Irrid ngħid li bħalissa l-servizz huwa sospiż imma jistgħu jċemplu lna xorta, forsi nkunu nistgħu ngħinuhom minn fuq it-telefon u mbagħad inżommu d-dettalji tagħhom u nċemplulhom wara li nkunu rġajna bdejna.